Wara li fl-aħħar 9 snin il-Gvern falla kompletament fis-settur ambjentali, issa li daqqet il-qampina l-elezzjoni ġenerali, il-Labor reġa' oġbu jdur għal wedit firħa u riċiklati b'wediet li ilhom jagħmlu għal numru ta' budgets. Wad-konferenza tal-aħbarijiet li twaslet mir-Rialto, Roberta Bela, l-istess wieħed li daħħal ma' 28,000 euro fix-xahar mill-konsulenzi legali mal-awtorità tal-ippjanar, għamel ħafna wediet elettorali dwar kif se jkun qed jindirizza l-problemi ambjentali f'pajjiżna, problemi illi ħoloq gvern laburista stess. Tantu hekk il-bosta fuq il-medja soċjali uraw in-nuqqas ta' fiduċja li għandhom fil-gvern immexxi minn Bela partikolarment f'dan is-settur fejn m'għandux kredibilità. Dan fil-waqt li ammetta illi sissa għadu ma diskuta xejn mal-Kunsilli Lokali, proċess illi għad irid isir. Kull proġett li se nkunu qegħdin nidħlu għalih irid isir b'konsultazzjoni mar-residenti u mal-Kunsilli Lokali fost oħrajn. Matul il-konferenza ntqal li fis-snin li ġejjin is-settur ambjentali se jingħata priorità stqarrija deskritta minn bosta taqs li kieku kienet xi tip ta' karità maċ-ċittadini minkejja illi dan huwa obbligu mistenni bid-dritt wara illi amministrazzjoni laburista injorat għal kollox dan il-qasam bil-konsegwenza illi Malta ġiet deskritta bħala ġungla tal-konkrit għad-detriment tal-familji Maltin u Awċin. Fatt li Roberta Bela insista b'mod mill-aktar surreali illi dan ma kienx tort tal-Labor. Fost il-wediet li saru kien hemm numru ta' proġetti reċiklati li ilhom jissemmew partikolarment mal-Vendriżi u l-Furjaniżi, kif għal darb'oħra ġimwiet li se jsir is-saqaf fuq il-mini ta' Santa Venera, kif ukoll li triq Sant'Anna fil-Furjana tiġi mibdula f'żona pedonali. Il-partit ta' Bela tisofri minn nuqqas ta' kredibilità assoluta fil-qasam ambjentali minn skart suppost riċiklat jispiċċa mħallat ma' kollox sa' wediet mhux imwettqa. Fosthom dik li saret fil-manifest elettorali lura fil-2017 kif kien ġimwiet li twaqqaf tribunal biex jinstemaw u jiġu deċiżi każijiet relatati ma' reati ambjentali. Mhux talli dan ma sarx talli saħansitra gvern laburista kien ivvota kontra liġi li ressaq il-Partit Nazzjonalista sabiex tingħata aktar vuċi lin-nies f'dan il-qasam. L-aħħar skoll għal Bela u ssieħbu Aron Farrugia kienet ir-riżenja ta' Estrid Vella mill-Forum Konsultattiv tal-Ippjanar, forum li suppost inħatar biex jiddiskuti materji ta' importanza ambjentali, forum deskritt minn Vella stess bħala organizzazzjoni finta. Madankollu, skont Bela, dak illi wiegħed il-Partit Laburista qed iwettqu. U għandna l-kredenzjali illi dak li nwedu inwettquh. Francesco Catania, Net News.